Dan il-ħadd qed niċċelebraw l-Assunta, it-tluħ ta' Marja fis-sema, meta l-om ta' Ġesu ġiet meħuda s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Tixbaħ ħafna lill-festa tal-Asċensjoni, meta Ġesu tela s-sema. Id-differenza hi li Ġesu dan għamlu bis-seta tiegħu, bil-qawwa ta' Alla. Marija ma teleġ bil-qawwa tagħha, imma kien Alla nnifsu li tallaħħa. L-Assunzjoni tista' tidher veru ħaġa stramba, imma importanti għax turi kemm hija importanti Marija fl-istorja tas-salvazzjoni. Wara li qalet iva lill-Alla fit-tħabbira tal-Anġlu, fija tnissel Ġesu. Imbagħad kienet miegħu fit-tfulitu, meta kiber u fil-passjoni tiegħu. Marija kienet l-ewwel dixxieplu, baqgħet maquda miegħu sa tmiem ħajjitha fuq din l-art. Ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem biex aktar tkun maquda b'mod sħiħ miegħu fil-ġenna. Xi jfisser dan għalina? Marija kienet bniedma bħalna. Il-bnedmin kollha huma maħluqa xbija ta' Alla. Ġejna mogħtija dinjità minn Alla. Xi ħadd dinjità u xi ħadd li jistħoqlu l-għoża u r-rispett. Aħna l-koll jistħoqilna l-għoża u r-rispett, mhux għax aħna bravi ħafna, imma x'Alla ħabna u l-ewwel. Marija hi l-om ta' Ġesu u l-om tagħna. Hija wkoll mudell ta' dixxipolata tal-Knisja. Ejjew nimxu fuq l-eżempju ta' Marija u ngħidu iva għar-rieda ta' Alla. Jista' jkun diffiċli li nilqgħu il-parti tagħna fil-pjan ta' Alla. Nitolbuha titlob għalina b'talbiet bħas-sliema u r-Rużarju. Fl-aħħar nett, iturina fejn sa jasal il-vjaġġ tal-fidi tagħna. Hekk hija sinjal ta' tama għalina. Aħna wkoll nittamaw li għad ninaqdu għal kollox ma' Alla fis-sema għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!